Il-ġimgħa wara nofsinhar il-Partit Nazzjonalista sejjaħ mill-ġdid konferenza tal-aħbarijiet li fiha qal li kien qed jiżvela aktar dettalji li suppost jimplikaw il-Partit Laburista fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Iżda fil-verità l-aħbar prinċipali li ħarġet mill-konferenza kienet dik li l-Ministru Tonio Fenech kien marant il-Kummissarju tal-Pulizija fejn iffaċċa lil George Farrugia, il-persuna li ngħatat il-proklama wara deċiżjoni tal-Gabinett. Il-Ministru Fenech qal li l-arloġġ li jsemma fid-depożizzjonijiet ta' George Farrugia fil-verità kien ingħata lilu mill-mara tagħhu l-istess George Farrugia. Skont Tonio Fenech din il-mara tagħtu dan l-arloġġ għaliex tammiraħ. Il-mara taħuh kienet tatni arloġġ li hi tagħmel bħala hobby, il-hobby tagħha u li tagħmel daw it-tip ta' arloġġi. Tagħtihom b'xejn lin-nies li dan jiġifieri u xtaqet tagħtih lili għaliex hi kienet tammirani. Dan l-allot skont Tonio Fenech kien twassallu f'daru mir-raġel ta' din il-mara li jiġi George Farrugia. Dan l-arloġġ twassal mhux minn George imma minn ħuh Ray Farrugia illi ġi biex itiju li fisem martu. Iżda ftit tal-ħin wara Fenech qal li George Farrugia qed jgħid li hu kien akkumpanja lil ħuh bl-arloġġ, b'Tonio Fenech jgħid iżda li ma jiftakarx li dan ġara. Jiġifieri jiena derli li Ray kien ġi, George quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija qal li hu ġi wkoll, però ma naħseb li jbiddel xejn dwar il-każ. Ftit wara Tonio Fenech jgħid li George Farrugia, il-persuna li ngħatat il-proklama, marandu b'koinċidenza. Permetti quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija li hu ġi b'koinċidenza għaliex kien ġej Ray u kien hemm George u Ray qallu isma' ejja miegħi għaliex sa nieħu l-arloġġ li għamlet il-mara lill-Ministru Tonio Fenech u biex jiġi miegħu. Skont Tonio Fenech dakinhar ħabbat il-bieb u sab lill-aħwa ma' wiċċu. Realtà dan ħabtu l-bieb u sibthom hemmhekk, jiġifieri naħseb kien xi sibt u effettivament sibthom hemmhekk. Ftit wara Fenech tkellem dwar dikjarazzjoni oħra li għamel George Farrugia quddiem il-Pulizija fejn semma laqgħa oħra li kien hemm bejnu u bejn Farrugia fil-Ministeru tal-Finanzi. Iżda mill-ġdid, Tonio Fenech jgħid li ma jiftakarx. George Farrugia jgħid li darba kien iltaqa' miegħi il-Ministeru u jgħid illi kien biex jikkomplejnja illi hu kien involut fit-tender tal-privatizzazzjoni tal-enerġija u kien wieħed minn dawk li tilfu. Żgur. Min kien da George jew Ray? George Farrugia. Jiġifieri kellek laqa' miegħu formalment. U qed jgħid li kien għax inti kont qed li ma kellekx, le? Jiena ma nerġa' ngħid, jiena ma kelli l-ebda recollection li kelli din il-laqa. Però hu semma illi kien hemm okkażjoni fejn iltaqa' miegħi u qalli fejn ġejt ikkomplenjajt illi aħna nqlajna. Għalli r-risposta tiegħek m'hemmx tagħmel dan huwa approċċ. 4 jiem ilu Tonio Fenech iddikjara li huma kellu qatt laqat ma' George Farrugia. Biex nevitaw xi sorpriżi, inti tiddikjara li qatt maltajt ma' George Farrugia rigward xogħol, negozju tiegħu, eċetera. Jiena m'għandi l-ebda amment li qatt iltqajt ma' George Farrugia, żgur mhux f'kompetu formali ta' Ministru la fil-kostitwenza tiegħi, ma kienx hemm raġuni fil-kostitwenza tiegħi niltaqa' miegħu għax mhuwiex fil-kostitwenza tiegħi. Żgur li qatt fil-kapaċità tiegħi ta' Ministru ma kelli laqat ma' George Farrugia. Iżda Tonio Fenech jibqa' jgħid li hu ma jiftakarx qatt li iltaqa' ma' George Farrugia. Februariet il-qatt ma ltqajt ma' George Farrugia. Ġifieri l-inverżjoni ħanemnu dik li qed tgħid fl-18 February, dik li qed ftit tal-ħin ilu meta tajtx tifhem illi kien qiegħed hemm jew issa li qed tgħid li ma tiftakarx li kien qiegħed hemm. Iktar trasparenti minn dak li qed ngħidlek ma nistax inkun. Għadlek jiena ma kellix recollection għax jiena niftakar il-konverzazzjoni biss ma' Ray li kienet jgħidi l-estietu l-mara insomma titkellem fuq l-arloġġ u tkellimna fuq affarijiet b'mod każwali. F'diskorsu Tonio Fenech kien konfuż tant li f'mumenti minnhom ikkontradixxa lilu nnifsu u saħansitra qal li hu jiftakar biss lil George Farrugia. Meta George Farrugia fid-depożizzjonijiet tiegħu qed jgħid li ġi id-dar tiegħek jakkumpanja l-ħuh biex jagħtik dan l-alloġġ. Inti qed tgħid illi ma tiftakarx hekk. Nerġa' ngħid jiena dejjem niftakar biss il-George Farrugia fil-kwistjoni. Mistoqsi kif la darba ma kienx qed jaqbel ma dak li qal George Farrugia lill-Pulizija kien iħossu komdu jgħid li dan ma kienx qed jgħid il-verità, Tonio Fenech qal li dan kien irrelevanti. Ti komdu tgħid illi George Farrugia mhux qed jgħid il-verità meta qed jgħid illi ġi id-dar tiegħek? Naħseb li huwa relevanti.
Bil-kontra iżda dan hu relevanti għall-aħħar għaliex il-proklama li ngħata George Farrugia b'deċiżjoni tal-Gabinett tistrieħ fuq il-fatt li dan irid jgħid biss il-verità kollha.